Daħlu b'kollox 4 offerti għall-ippjanar, disin u l-bini tal-mina bejn Għawdex u Malta, għalkemm meta saret il-preżentazzjoni waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, ftit li xejn ngħatat informazzjoni dwar dawn il-kumpaniji. Net News jinsab informat li fost l-4 offerti preżentati hemm il-konsorzju CGYI Malta u konsorzju ieħor ta' 5 kumpaniji li fih jinkludi l-kumpaniji tal-kostruzzjoni Torok, Japi Merkisi u Makjol, il-kumpanija Ingliża Equitix, il-kumpanija Ġappuniża Itochu, kif ukoll Aegis, kumpanija sussidjarja ta' Ferrat Investiment tal-Gvern Franċiż, Caisse de Dépôt. Żewġ kumpaniji oħra li tefgħu l-offerta huma l-Malta Gozo Fixed Link Limited u Salini Imprelio. Min riċerka li għamilna fil-konsorzju CGYI Malta Gozo hemm is-sem tal-kumpanija Ċiniża China Communications Construction, kumpanija blacklisted mill-Bank Dinji maħabba frodi u li kienet qabdet mill-Gvern Laburista biex jagħmel studju dwar il-possibilità li jinbena pont bejn iż-żewġ gżejjer. Issa, isem din il-kumpanija reġa' feċ f'dawn l-offerti u magħhom hemm ukoll il-kumpanija Olandiża Intertoll Infrastructure Developments BV li tispeċjalizza fl-iżvilupp u tmexxija ta' infrastruttura tat-toroq u żewġ kumpaniji oħra toroq tal-kostruzzjoni YDA Insat Sanayi VE Tikaret Anonim Sirketi u Gulermak Aġir Sanayi Insat V Taħħut AS. Jidher li hemm kumpanija Taljana Salini Imprelio li kienet imsieħba fil-proġett tal-bini tal-pont ta' Ġenova filwaqt li hemm kumpaniji b'azzjonisti Maltin, il-Malta Gozo Fixed Link, li reċentement fuq il-mezzi soċjali pubblikat impressjoni artistika ta' mina mniżla fil-baħar flok imħafra fil-blatt. Tant li għamel aċċenna li anka l-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Fredrik Azzopardi. Aħna nafu li mhux neċessarjament tista' tkun bord tunnel, imma hemm diversi options oħra li jistgħu jkunu ukoll proposti. Wara din il-kumpanija hemm negozjant li s-sena li għaddiet kien instama jgħid li l-eks Ministru Deputat Mexxej Laburista Chris Cardona kien għaddilu kelma mal-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi biex il-kumpanija tiegħu tingħata part minn bajja prominenti f'San Ġiljan. Il-Ministru tat-Trasport qal li min intgħażel għal dan il-proġett se jkollu wkoll id-dritt jopera l-mina li se tkun qed taqqat liż-żewġ gżejjer. Intant fi sqarrija, fil-waqt li tennet l-appoġġ tagħha l-kunċett tal-proġett, il-Kamra tal-Kummerċ Ċawċija saħqet li dan il-proġett m'għandux jaffettwa lill-ambjent f'Għawdex. Hija fakret li l-Gvern f'waħda mill-proposti li resqitlu għal budget 2019 fejn tennet l-importanza ta' pjan holistiku li jiżgura l-iżvilupp sostenibbli tal-Gżira Għawxija. Sa issa għadu mhux magħruf kemm se jkun il-prezz biex wieħed jaqsam bejn iż-żewġ gżejjer bl-użu ta' din il-mina u ħadd ma jaf lanqas se jiġri mill-Gozo Channel.